fil-fema tiegħi hija li dak li l-ġenituri u l-kustodji jgħaddu l-ewwel lingwa l-lingwa lillu lit-ta. Lingwa materna li hija l-lingwa li titgħallem meta tkun żgħira tkun l-ewwel lingwa tagħha. Il-lingwa materna hija dik il-lingwa li l-ewwel tiġi esposta liha fid-dar. Hija l-ewwel lingwa li titgħallem muskament meta tkun żgħira. L-ewwel lingwa li titgħallem. Il-lingwa materna hija l-ewwel lingwa li tgħid titkellem biha. Bil-Malti. Minħabba li ħaġa hija l-lingwa li interabbejt biha, li dejjem żammewni konsistenti, nibqa' nużaha għaliex hija parti mill-identità tiegħi. Nitkellem aktar bil-Malti għax sħabi l-maġġoranza tagħhom jitkellmu bil-Malti, allura tkun iktar faċli. L-iktar li nitkellem bil-Malti għax hija l-iktar lingwa naħossni komdu u ħafna minn sħabi jitkellmu bil-Malti wkoll. Jiena nitkellem iktar bil-Malti għax tibda titkellem bil-Malti meta tkun żgħira jiena naħseb li għandek tibqa' titkellem bil-Malti. Iktar nitkellem huwa bil-Malti għax inħoss li l-lingwa nazzjonali u l-iktar li komdu biha. Bil-Malti għax sħabi u l-familja kollha Malti maġġoranza. ċert bil-Malti, però post ħafna drabi bil-Ingliż. Bil-Malti. Jena iktar bil-Malti, għaliex kif qatt qabel li tsib iktar titgħallem bil-Malti għandek konti taqra bil-Malti. Interessanti il-fatt li l-UNESCO għażlet din id-data tal-21 ta' frar biex tiċċelebra propju il-Jum Internazzjonali tal-Lingwa Materna, propju minħabba l-fatt li fl-istess data fl-1952 ġewwa dak iż-żmien kien il-Pakistan tal-Lvant. Kienet saret protesta mill-istudenti sabiex il-lingwa nazzjonali tagħhom tiġi rispettata, tiġi rikonoxxuta mill-gvern tal-Pakistan għax kienet jimponi l-Urdu. Tajjeb huma riedu il-Bengali. Dakinhar li ġara li sparaw fuqhom u mietu diversi studenti kienu. Illum il-ġurnata dak li kien il-Pakistan tal-Lvant sar il-Bangladesh. Dan il-ġest patriottiku propju rnexxielhom imbagħad affettwaw għall-mixja tal-indipendenza tal-Bangladesh. Ovvjament iż-żmien tal-patriottiżmu jew li mmutu għal Malta jew għal Malti was probabbli għadda. Propju irridu nkunu konxi ta' dan il-wirt għax wara kollox il-UNESCO li qed torganizza din il-ġurnata tqis il-Malti bħala wirt. Wirt mhux tal-Maltin iżda tad-dinja. Tajjeb li napprezzaw dak li għandna wara kollox huwa dak li jagħtina identità. Milli nosserva jiena sfortunatament nara xi individwi illi ma japprezzawx dan il-wirt. Fis-sens jien naf pereżempju mort il-bandli mat-tifel u fis-sija li għaddejt hemmhekk kien hemm Maltin, ġenituri Maltin ma' tfal tagħhom imma bilkemm smajt sentenza waħda sħiħa bil-Malti. Smajt sentenzi b'Ingliż, Ingliż u Malti, Ingliż imfarrak, jew Ingliż imkarkar iż-żejjed li laqas l-Ingliżi ma jitkellmu hekk. Qed tifhem, imma għaliex qisna qegħdin nistħu nkellmu tfal tagħna bil-Malti hemm din is-sens ta' mistħija, jisru xi ħaġa inferjuri. Għandna xi mentalità kolonjali bajna biha illi għax il-barrani aħjar mill-Malti għax nitkellem bl-Ingliż jaqbilli. Jiena obbligat li ma tfal nitkellem bl-Ingliż. Anzi, jiena nemmen li kieku noħolqu soċjetà bilingwi bilanċjati Malti u Ingliż tkun is-soċjetà ideali. Imma kif qed ngħid ma nistgħux inwarbu l-Malti biex ikollna l-Ingliż, irid ikollna it-tnejn. Jekk ngħidu pereżempju, tajjeb ħankun prattiku, ngħidu li l-Eurovision huwa l-vetrina li tista' tesponi tirreklama l-pajjiżek. Għaliex pereżempju ma ntellawx kanzunetta bil-Malti jew tal-anqas ikun fiha strofa bil-Malti. Hemm pajjiżi oħra li għandhom kanzunetta bil-lingwa materna tagħhom da żgur li hemm ġieli rebħu Eurovision u ma nkunux fhimna kelma u ngħidu kemm sabiħa dil-kanzunetta. Jiġifieri x'qed iżommna mistħija, biża', inferjorità.